Waqt żjara f'Santwarju tal-Annimali mmexxi mill-Malta Society for the Protection and Care of Animals fil-Furjana, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia ħabbret miżura ġdida ta' appoġġ lill-organizzazzjonijiet volontarji fl-oqsma tad-diżabilità u fil-ħarsien tal-annimali biex ikopru spejjeż fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. B'allokazzjoni ta' 100,000 euro mill-budget għal din is-sena, il-miżura tapplika għal proprjetajiet irreġistrati u wiżati mill-għaqdiet eliġibbli. Dawn jistgħu japplikaw biex jeħdu lura sa 1,500 euro fis-sena għal għaqdiet żgħar u medji u 2,500 euro fis-sena għal dawk kbar fuq kontijiet imħallsin tad-dawl u l-ilma. Fil-preżenza tal-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo, il-Ministru qalet li l-miżura turi l-impenn tal-Gvern lejn soċjetà aktar ġusta. Dawn il-flus li ser ikunu qegħdin jiffrankaw bejn 1,500 u 2,500 euro fis-sena se jkunu jistgħu jerġgħu jinvestuhom f'affarijiet differenti għal ġid tal-annimali u għal ġid ukoll tal-persuni b'diżabilità. Paċ Paraskandolo ta' iżjed dettalji dwar l-iskema biex jitnaqsu l-ispejjeż operattivi tal-għaqdiet in kwistjoni. L-ewwel ta' Marzu din l-iskema tiftaħ u dawk l-għaqdiet li huma reġistrati mal-Kummissarju tal-Volontarjat taħt dawn il-ġis-setturi jistgħu japplikaw u aħna niggwidawhom kif ikunu jistgħu allura jibbenefikaw minn dawn il-fondi.